Fistqarija maħruġa Departiment tal-Protezzjoni ċivili appella biex jittieħdu l prekawzjoniet meħtieġa fejn jidħol in-nar b'mod partikolari f'dawn ix-xhur ta' sajfe. Dan fil-waqt li jingħata elenku tal-ħidma fl-aħħarsijat fi tliet każijiet differenti bl-ewwel wieħed kien meta żviluppaw nirien fuq bastiment sorġut fil-Marsa li waslu għal taħen perikolużi. It-tieni f'nirien li żviluppaw fuq tfulija u finalment il-grass fires li żviluppaw matul il-lejl -ill -ill f'San Ġwan. kif in-nirien fix privata fil kienu kontrollati fissijat bikrin taseb filodu minn 30 pompier f'operazzjoni li matul antużaw għaxar vetturi u lanċa. Il-pompiera emlew il-bastiment bil-fom biex erdu kem jistajkun it-ħahem tossiċi. L-operazzjoni kienet maħduma b'suċess minn kajja temperaturi olja li bħalissa et esperienza Malta. Intqalu kol kif brabta mal-kas fu fejn n-nirin kienu aggravati t temperaturi olja n-fethet in inkjesta maġisterjali daw n-nirin kienu mifruxa fuq medda ta' daqs ground zewġ grounds tal-futbol ta' ħaxi xniexef li kawza grass fires. Intanġi spiegatu kol kif il-grass fires f'Sanġwan kienu mitfija f'qasirħini il dipartiment tal-Protezzjoni ċivili istqar kif qed jibqa' jissokta investimenti vari biex kemm jista' jkun jibqa' preparat għal sitwazzjonijiet ta' emerġenza vari iżda appella għall-kawtiela u l-attenzjoni tal-pubbliku. Ent għal kif kulħat għandu jihu l-prekawzjoniet meħtieġa fejn jidħol in-nar, speċjalment f'żoni suċettibli li jizviluppaw fihom nirien, kawza anke tal-elementi naturali u tal-ħaxix nixef li xurta sajfe. L-istess sentiment kien espressu kol mill-Ministru għall-Intern e sigur ta' uxxu l-Bajren Kamilleri li permezz ta' kidba fuq il midja soċjali appella biex jittieħdu l-prekawzjoniet neċessarji fil-waqt li sellem il-ħidma tal-Uffiċjali tal-Protezzjoni ċivili.